Illum wara nofsinhar kien hemm l-ewwel prova ġenerali tal-Eurovision Song Contest it-tieni semifinali fejn hemm iż-żewġ kantanti Maltin involuti Christabel u anke Jessica. Christabel kellha prova eċċellenti ħafna fl-ewwel prova ġenerali tagħha naraw silta qasira mill-prova tal-lum wara nofsinhar ta' Christabel. Kif qedtilkom imbagħad kien hemm il-kantanta Maltija Jessica li kienet involuta anki f'din it-tieni semifinali fl-ewwel prova ġenerali naraw silta qasira mill-prova ġenerali ta' Jessica għal San Marino. Il-lejla jmiss it-tieni prova ġenerali għal dawk kollha li tieħdu sehem fit-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest fost il-pajjiżi kwatati hemm fosthom l-Iżvezja, in-Norveġja u anke l-Ukrajna. Irrid ngħid li din it-tieni prova ġenerali hija importanti ħafna għaliex fiha se jkunu jivvotaw il-ġurija li jgħod 50% tal-votazzjoni fejn imbagħad għada jingħaqdu mal-vot tal-pubbliku. Dak kien kollox għal issa aktar żviluppi issibuhom fuq one.com.mt jiena Edward Montebello mill-Lisbona għal One News.